L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tan-Numri. F'dak iż-żmien il-mulej niżel fis-sħaba jkellem lil Mosè u ħam l-ispirtu li kellu fih u taħ lis-70 xieħ. U ġara li hekk kif l-ispirtu qatt fuqhom bdew jipprofetizzaw imma ma ssuktawx. Issa fil-kamp kien baqa' żewġ tirġiel, wieħed jismu Eldad u l-ieħor Medad. U fuqhom ukoll niżel l-ispirtu. Hekk dawn ġew magħduda mal-magħżulin għax għalkemm ma marrux fit-tinda bdew jipprofetizzaw fil-kamp. Dlonk mar wieħed żagħżugħ jarraf b'dan lil Mosè u qallu Eldad u Medad qegħdin jipprofetizzaw fil-kamp. U Ġoswe bin Nun li minn xkunitu kien għaddej ta' Mosè qabad u qal Sidi Mosè, tħallihomx aktar. Iżda Mosè wieġbu jaqgħu qiegħed tgħir minħabba fija. Jalla l-poplu tal-mulej ikun kollu profeti u jalla l-mulej iqiegħed fuqhom l-ispirtu tiegħu. Il-kelma tal-mulej. San responsorjali. Il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. Il-liġi tal-mulej perfetta u tagħti l-ħajja. Ix-xhieda tal-mulej jisewwa u tgħallem lil min ma jafx. Il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. Il-biża' tal-mulej sinċir u jibqa' l dejjem. Il-ġudizzji tal-mulej sewwa u msetqa għal kollox. Il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. Fehmhom sewwa l-qaddej tiegħek ħlas tajjeb għandu min ħarishom. In-nuqqas min jista' jarfu. Minn dak li ma nafx bih saffini. Il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. Mill-gburija wkoll ħares il-qaddej tiegħek. Tħallija qatt taħkimni. Imbagħad inkun blaħtija u ħieles minn dnub kbir. Il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. It-tieni qari. Qari mill-ittra ta' San Ġagbu Apostlu. Ejjew issa, intom l-onja, ibku u ixru fuq l-awċ li ġej fuqkom. Ġidkom tħassar. Wejjiġkom kilitonkom il-kamla. Id-deb u l-fidda tagħkom rabbew is-sadid. Is-sadid tagħkom qatt jixed kontra tagħkom u jiklilkom ġisimkom bħan-nar. Ħżintu l-ġid fl-aħħar jiem. Ara, il-ħlas tal-ħaddiema li ħasdu l-għelieqi tagħkom, ħlas li intom żammejtuhomlhom bil-qerq, qiegħed jgħajjad kontra tagħkom. U l-biki ta' dawk li ħasdu wasal f'udnejn il-mulej tal-eżerċiti. Fuq l-art għextu fix-xalar u l-lussu. Għattu tissemnu għal-jum tal-qatla. Intom ikkundannajtu l-ġust. Qatiltuh għax ma jistax jieqfilkom. Il-kelma tal-mulej. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġwanni qal lil Ġesu: Mgħallem, wieħed raġel li s-soltu ma jkunx magħna rajnieh ikeċċi x-xjaten f'ismek u ridna nżommuh għax hu mhuwiex wieħed minn tagħna. Imma Ġesu qal: La żommuhx, le, għax ma hemm ħadd li se jagħmel miraklu f'ismi u mbagħad malajr se jkollu ħila jgħid kontra tiegħi. Għax min mhuwiex kontra tagħna huwa magħna.
Min jagħtikom tazza ilma x'tixorbu għax intom tal-Messija. Ngħidilkom is-sewwa li ma jibqax mingħajr il-ħlas tiegħu. Imma min jagħti skandlu lil wieħed minn dawn iċ-kejknin li jemmnu fija, ikun jaqbillu jekk jorbtulu ma' għonqu ġebla ta' tħin minn dawk li jdawru l-ħmir u jixħtuh fil-baħar. U jekk idek hija għalik okkażjoni ta' dnub, aqtaħħa barra. Jaħbatlek aħjar li tidħol bit waħda fil-ħajja milli tmur bidejk it-tnejn fl-infern fin-nar li ma jintafiex. U jekk riġlek u għalik okkażjoni ta' dnub, aqtaw barra. Jaħbatlek aħjar li tidħol b'riġel wieħed fil-ħajja milli tinxteħed b'riġlejk it-tnejn fl-infern. U jekk għajnejk jagħlik okkażjoni ta' dnub, aqlaħħa barra. Jaħbatlek aħjar li tidħol bajn waħda fis-saltna ta' Alla milli tinxteħed bajnejk it-tnejn fl-infern fejn id-dud tagħhom ma jmutx u fejn in-nar ma jintafiex. Il-kelma tal-Mulej.